Wara t-telqa kbira li sab gvern ġdid fil-qasam tas-saħħa sem bżonn li jkun hemm pjanijiet ċari li jtejbu din is-sitwazzjoni. Fost l-oħrajn il-ħidma tiffoka biex fiż-zmien li ġej jonqsu l-medicini out of stock, jitħaffef is-servizz fid-dipartiment tal-emergenza u ssir riforma fil-kura primarja. Jospeh Muscat jgħid li din se tkun l-ikbar sfida u għalhekk il-gvern se jinvesti iktar f'dan il-qasam. Ġifieri, il-punt huwa mhux għax inti qed tinvesti fil-kura primarja qed tonfoq il-flus, veru qed tonfoq il-flus, imma qed aktar x'teħles lil Mater Dei minn affarijiet oħra. Jospeh Muscat ammetta li minkejja l-ħidma li saret fl-aħħar ġimgħat, pazjenti għadhom qed jistennew sija twal fl-emerġenza. U għalhekk li l-gvern se jkun qed jinvesti biex itejjeb il-kura primarja f'pajjiżna. Il-Prim Ministru qal li l-poplu għad għandu perċezzjoni ħażina tal-polikliniċi u għalhekk li l-gvern irid jaħdem iktar biex is-servizz mogħti fihom ikun ta' kwalità aħjar. Issa allura rridu nuru lin-nies illi mhux biss ninvestu fil-ċentri tas-saħħa, imma nuruhom illi dawn huma Mater Deis żgħar. Mistoqsi dwar l-rwol tas-Segretarju Parlamentari Franco Merċieqa, il-Prim Ministru qal li dan se jibqa' jagħti s-servizz professjonali tiegħu fl-Isptar Mater Dei u fl-Isptar Ġenerali Tgħawdex. Jospeh Muscat irriafferma dak li qal aktar kmieni din il-ġimgħa l-Ministru għas-Saħħa Farrugia li fil-qasam tas-saħħa l-Gvern se jibda joffri servizz ta' kimoterapija għal pazjenti Awċin f'Għawdex stess. Dwar il-pjanijiet turistiċi f'Għawdex ħarġu sejħiet tal-espressjoni ta' interess biex jinbena cruise liner terminal u jott marina bilan li jikber l-investiment f'Għawdex. Jospeh Muscat semma numru ta' proposti li qed jiġu evalwati biex titħaffef l-aċċessibilità bejn iż-żewġ gżejjer. Fosthom il-possibilità ta' mina taħt l-art u s-servizz ta' trasport iktar frekwenti u komdu bejn il-port tal-Imġar u l-Belt Valletta. Mistoqsi dwar il-qagħda finanzjarja ta' pajjiżna u l-fatt li Malta ġiet mitluba mill-Unjoni Ewropea biex tnaqqas id-deficit taħt 3% fi żmien sentejn. Il-Prim Ministru qal li bi pjan dan se jsir fi żmien iqsar. Aħna qednilhom min-naħa tagħna, isma' aħna konvinti li din is-sena stess ħajrnexxilna ninsu taħt 3%. Intant dwar il-ġudikatura b'referenza għal ġurament tal-ħatra li ħadu llum li mħallef u żewġ maġistrati ġodda, il-Prim Ministru Jospeh Muscat qal li kien hemm bżonn jintlew postijiet fil-ġudikatura u kien għalhekk li b'mod immedjat il-Gvern ħatar 3 ġudikanti għax ma setax jistenna sal-aħħar tas-sena.